F'inqas minn xahar l-Awtorità tad-Djar irċeviet 149 applikazzjoni fl-iskema Nikru biex nassistu, medja ta' 5 applikazzjonijiet kuljum. Permezz ta' din l-iskema, sidien ta' postijiet jitlu fiftehim mal-Gvern għal 10 snin biex filwaqt li l-Gvern jikrihom minn għandhom permezz tal-Awtorità tad-Djar din taddihom b'kirja lil dawk li jeħtieġu akkomodazzjoni soċjali. L-applikazzjonijiet ta' djar u appartamenti li daħlu sa' issa mistennija jkunu lesti fix-xhur li ġejjin u oħrajn għadhom taħt kostruzzjoni. Dan ħabbru s-Segretarju Parlamentari Rodri Galdes flaqa li kellu mal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi li saret bilan li jiġu indirizzati l-isfidi fis-settur. Ċertament l-status quo mhux aċċettabbli għaliex għandek sitwazzjoni fejn is-suq tal-kirjiet spanda b'mod qawwi, però rridu naraw li l-liġijiet jiġu aġġornati għaż-żminijiet tal-lum. Għal dan il-għan, il-Gvern ħatar tim ta' esperti li qed janalizza s-sitwazzjoni fil-qasam tal-kera. Dan biex ikun regola aħjar u eventwalment tkun emendata il-liġi biex tiġi pari passu mas-suq tal-lum il-ġurnata. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin, Sandro Ketkuti, preżenta 6 proposti li jemmen li jistgħu jindirizzaw il-problemi fis-settur. Filwaqt li faħħar skemi bħal dik li nida l-Gvern, Ketkuti propona li l-Gvern jirrevedi l-fuq il-kirjiet fl-iskema tal-Programm ta' ċittadinanza b'investiment għax qal li dawn huma baxxi wisq. L-Assoċjazzjoni proponit ukoll li l-Awtorità tad-Djar toħloq tim li jintervjeni f'każi ta' restawr ta' proprjetà abbandunata li jkollhom sidien li ma jaffordjawx jirrestawrawhom. Proposti oħra daru mal-bżonn li l-liġi tkun aġġornata biex tirrifletti s-suq preżenti, xi ħaġa li kif ħabbar is-Segretarju Parlamentari aktar kmieni diġà qed isir xogħol fuqha. Tant li fi żmien li ġej il-Gvern mistenni jippubblika white paper għal konsultazzjoni pubblika dwar dan.